Waqt l-attività bit-tema għaqal fit-tmexxija f'Ħararawr, il-mexxej Laburista Joseph Muscat għadda messaġġ ċar dwar it-tip ta' politika li jemmen fiha l-Partit Laburista. Politika li tinqata' mill-passat u toffri opportunità lil kulħadd. Gonzi PN qal li jrid jitfen lill-Partit Laburista. Dak mhuwiex il-lingwaġġ illi aħna nużaw, aħna ma rridu nitfnu lil ħadd. Aħna rridu nirrispettaw ir-rieda tal-poplu. U onestament, qegħdin f'Ħararawr. Ikun xi jkun hawnhekk il-Kunsill Lokali, kemm jekk ikun maġġoranza Laburista, kemm jekk ikunx maġġoranza nazzjonalista kif inhu llum, gvern ġdid ħajkun qed jgħinu xorta l-Kunsill Lokali għax aħna rridu ngħinu lill-familji kollha. Joseph Muscat irrefera d-diskors tal-Prim Ministru il-ħadd li għadda u qal li Gonzi PN issorprendih meta ħatar delegat speċjali biex jagħmel kuntatt man-nies. Dan għaliex m'għandu jkun hemm ebda sforz speċjali biex partit jiltaqa' man-nies. Dak li jagħmel Lorenz Gonzi konferma li nqata' minn dak li qed iħossu l-familji. Joseph Muscat qal li din hija differenza bażika bejn iż-żewġ partiti li l-Partit Laburista jisma' lin-nies il-ħin kollu. Kompla jgħid li d-diskors ta' Lorenz Gonzi kien biss wieħed għal konvenjenza mhux għax huwa interessat illi jsewwi il-ħażin illi jagħmel. Hemm il-kwotazzjoni li tkisser issewwi, jien ngħid li tkisser titħallas għalih. Kun nistgħu ngħidu li b'xi mod jew ieħor batta l-kriżi jekk jibda jirbaħ il-voti mill-Parlament mill-bankijiet tiegħu. Tkellem dwar il-qasam tas-saħħa u sostna li huwa biss bl-isforz tat-tobba u l-ħaddiema kollha tas-saħħa li l-kriżi mhijiex ikbar milli hi. Joseph Muscat temm b'appell biex kull min huwa eleġibbli fl-10 ta' Marzu joħroġ jivvota lil kandidati Laburisti kollha, hekk kif dawn il-kandidati Laburisti ser ikunu lesti li jaħdmu ma' kulħadd bla ewlieni jkun dejjem il-ġid tal-komunità.